Għall-ewwel darba Xarabank jidħol il-ħabs, jitkellem mal priġunieri vittmi ta' drogi. Hekk, biex naqta' lejja tnejn u nara x'fal. Jien nibżgħu li l-ommi ċemplula u għajdu la sibda t-tifel tiegħek taħt xi bankina jew x'imkien mejjed overdose. Sakemm dħalt il-ħabs, laqqas kienu jafu li jiena nieħu droga. Ġib qudiem għajnejja l-ommi u kol ma nħuġ droga jien. Konna ħija jittaqqab, konna ħbib tiegħi. U spiċċajt minn naqħa nipprova darba għal tnej għal tlieta u tibqa' sejjer imbagħad. Bniedem għandu s-seta li jibni affarijiet sbieħ u għandu s-seta li jista' jkisser kollox. Fidejh. Tiltaqgħu magħhom nhar il-ġimgħa 18 u l-ġimgħa 25 ta' April. Xarabank u droga. Inti għandek xi esperjenza ma' droga? ċemplinna jew batilna email.